ovvjament kull ħadd qed jistenna l-edis sena jkollna karnival ikbar bħal-festivals l-oħrajn inħabba l-Valletta 2018. Mhux konċidenza li qed naħdmu magħhom l-Valletta 2018 inna daw l-aħħar ħames snin naħdmu magħhom kull sena dejjem inżidu. Ovvjament dis sena ħadkun iċċirasa fuq il-kejker għaliex għandna programm vast u programm ikbar għall-karnival ta' din is-sena. Bdejna llum l-esplora. Zammejnija s-sena l-oħra din hija Children's Carnival Experience fejn it-tfal imissu bidejhom il-kolol, imissu bidejhom iż-żabat, għandhom maskli jaħdmu fuqhom. Kienet esperjenza letteralment sabiħa, ħarajna wkoll tellajna karru hemmhekk u bdejna nurhom kif jinħadem. Allura t-tfal letteralment qed jieħdu din l-esperjenza li jaraw ix-xogħol tal-karnival mill-att idejn, jiġifieri qed imissu bidejhom jiżbaw jaħdmu bil-paper manxe, il-maskli u hekk xi ħaġa nexxitu komplejnija dis-sena. Ovvjament imbagħad hija xi ħaġa ġdida wkoll għadha. L-esplora tibqa' dejja wkoll u għandna l-ewwel sfilata ġewwa l-kottonieri hija xi ħaġa ġdida li ħdibna ħafna fuqha wkoll research li għamilna jirriżulta li kien hemm ħafna partiċipanti minn ħadd tal-kottonera fi żmien. U kien jgħidu anke kien karnival aħjar ukoll minn tal-belt. Uridna din is-sena permezz ta' fondi wkoll li jgħinuna ħafna il-Valletta 2018 ħanagħmlu sfilata b'karrijiet apposta maħdumin għal hemmhekk, sfin, daqsxejn ukoll hom riżbu wkoll fil-karnival t'hemmhekk u di ħadkun sfilata twila wkoll li tibda mill-isla ta' dem il-borma u tispiċċa l-birgu, ġifieri tista' timmaġina x'tul ta' sfilata ħadkom. Ovvjament għandna numru rekord ta' parteċipanti li jieħdu sew fil-kostumi, fil-karrijiet u fl-isfin fil-Belt Valletta. Kellna nibdew ġunta ta' qabel ukoll ħanibdew il-ħamis flok il-ġimgħa bil-kompetizzjonijiet. Nista' ngħid li hemm livell eċċezzjonali din is-sena. Kif ukoll mbagħad dawk għandek jibda mill-ħamis sa' tlieta sfirati differenti. Xi ħaġa ġdida wkoll huwa l-ballu miftuħ għal kulħadd. Din hija Pjazza Tritoni kulħadd ra il-ġmiel letteralment li għandha din il-pjazza u ridna nagħmlu attività kbira hemmhekk fejn nistibt fil-għaxija ħajkun hemm stager mat banda live li hija letteralment ħadd allegra l-pubbliku kollu li ħajattend il-belt is-sibt fil-għaxija fejn minn naħa tara l-karijiet ħerġin, minn naħa l-oħra tara l-kumpanijiet deħlin ġodin il-pjazza b'dawk il-kostumi maravilluż li jkunu fil-karnival u n-nies jinaqdu magħhom ħanagħmlu sassijat bikrin ta' filgħodu, ġifieri għandna żgur sassijat ta' filgħodu għaddejja bdil-banda għaddejja live tal-legra n-nies li ħajġu hemmhekk, allura qed ngħidu l-ikbar barru miftuħ li qatzar għan-nies u l-ikbar attività li qatzar ġewwa l-belt is-sibt fil-għaxija. Il-ħadd filgħodu festa banet fil-Ħamrun illi di sena wara sena dejjem tikber. Din hija PPP li nagħmlu aħna mal-Kunsill Lokali tal-Ħamrun li qed tikber kull sena fejn hemm karrijiet ukoll hemm mill-inqas ħames banet illi jeħdu si hemm kumpanijiet ta' sfin u ħafna affarijiet oħra mill-Karnival ta' Malta. Ovvjament qed nistennew ukoll grande fehek kbir it-tlieta li hija l-aħħar ġurnata tal-karnival fejn erġajna kabbanna l-attività l-kumpanija ta' sfin ħajamlu attività għalihom ġewwa t-toroq tal-belt u mbagħad jiżlu min-niżla ta' Kastilja u jingħaqdu fi Triq Sant'Anna mal-karrijiet li jkunu diġà din hemmhekk. Affarijiet oħra innovattivi, pereżempju l-arċella ħadha dimensjoni differenti, il-famuża arċella li aħna nagħmluha s-soltu il-ħadd quddiem il-Konkatedral ta' San Ġwan fejn dis-sena ħadha f'idej Teatru Malta. Illi hemm kunċett letteralment ġdid, hemm kulħadd jaf illi l-arċella jkollha dak l-element satiriku, allura għandna ġiex karattri li huma l-karfusa illi ħadd iżewġ il-bajtru minħal insalata dal-post maħluq illi letteralment jiena meta rajt l-iskript tagħha. Mill-ewwel affaxxinatni għax in-nies żgur li ħajħdu pjaċir b'dil famuża satira wkoll. Affarijiet oħrajn tal-karnival hemm il-villaġġi Maltin li hemm pereżempju ħalaxaq illi l-istess qed jikber ħafna mill-karnival spontanju li jumej li jagħmlu hemmhekk huma qed jikbru. Ovvjament ħafna rħul qegħdin jorganizzaw ħafna u ħafna attivitajiet allura żgur illi din is-sena ħajkun letteralment karnival kbir ikbar mis-sena l-oħra dejjem inkabbru ma din is-sena naħseb ħadkun iċċirasa fuq il-kejk fejn għandna ħafna affarijiet innovattivi livell tajjeb u ovvjament l-aħħar kelma biss fuq il-villaġġ tal-karnival li issa nistgħu ngħidu li twielet u għaddej biex xogħol b'ritmu biex ovvjament fl-2019 jinfetaħ allura mbagħad hemmhekk ikollna xi ħaġa oħra innovattiva għall-karnival ta' Malta.